L-20 ta' Awwissu tal-2012. 13-il sena ilu Malta tilfet lill-Perit Bormlis li kien bnija mill-ġdid wara l-attakki devastanti tat-tieni gwerra dinjija waqt li wkoll baqa' sinonimu fl-istorja bħala l-arkitett ta' Malta ħilsa l-eks Prim Ministru u l-eks mexxej Laburista Domingo Mintoff fl-età ta' 96 sena. Il-Perit kif baqa' magħruf twieled fis-6 ta' dan l-istess xahar jum is-Salvatur tal-1916. U beda jinvolvi ruħu fil-politika sa minn età żgħira, l-ewwel fil-Gażin Laburista ta' Bormla sakemm sar Segretarju Ġenerali u eventwalment deputat mexxej tal-partit taħt it-tmexxija tat-tabib Pawlu Boffa u ġie elett fil-Parlament fl-ewwel elezzjoni li kkontesta fl-1947 fejn il-Partit Laburista ġie elett tal-ewwel darba fil-Gvern. Hawn Mintoff inħatar bħala deputat Prim Ministru u Ministru għar-Rikostruzzjoni li fisser li kellu fidejh il-bini mill-ġdid ta' diversi djar li twaqqgħu bl-attakki fil-gwerra. Diskwit bejnu u Boffa wassal biex f'Ottubru tal-1949 bil-qasma li seħħet Mintoff sar ir-raba' mexxej Laburista f'din il-kariga u serva l-35 sena sa Diċembru tal-1984. Eventwalment fl-1955 Mintoff saret minn Prim Ministru ta' Malta. F'dan il-perjodu daħħal bosta liġijiet soċjali bil-għan li jiġġieled il-faqar li kien hawn fost il-Maltin. Il-Perit Mintoff mexxa wkoll il-Partit Laburista fi żminijiet ibsin tas-sittinijiet meta ġie impost l-interdett mill-Knisja Kattolika li dak iż-żmien kienet immexxija mill-Arċisqof Mikil Gonzi. Kien f'Ġunju tal-1971 meta l-Partit Laburista mmexxi minn Mintoff reġa' ġie elett fil-Gvern. F'dan il-perjodu l-Gvern ħadem fuq bosta riformi waqt li refa' lill-batut u lill-vulnerabbli fuq fis-soċjetà. Ħadem ukoll biex Malta ssir Repubblika fi 13 ta' Deċembru tal-1974 u anke biex ġie ffirmat ftehim ġdid mal-Gvern Brittaniku biex il-forzi militari żarmaw il-bażijiet minn pajjiżna u jħallu artna darba l dejjem u bekk ksibna l-ħelsien sħiħ fil-31 ta' Marzu tal-1979 wara l-indipendenza ta' 15-il sena qabel. Il-Partit Laburista mmexxi minn Mintoff rebaħ l-elezzjonijiet ġenerali wkoll tal-1976 u l-1981 u baqa' Prim Ministru mexxej Laburista sa Diċembru tal-1984 meta mbagħad ħalla postu lill-Avukat Karmenu Mifsud Bonnici. L-aħbar tal-mewt tal-Perit Mintoff ħallet lil bosta mbikmin b'eluf ta' persuni fl-eqqel ta' Awwissu tal-2012 jinġabru fit-toroq ewlenin minn fejn għadda l-korteo qabel il-funeral fil-Kattedral ta' San Ġwan fejn ingħatatlu l-aħħar tislima. 13-il sena wara mewtu minkejja li l-ġid kollu li wettaq Mintoff fi żmien u għadna u nibqgħu nħossuh ta' kuljum. 3 monumenti jikkommemorawh, wieħed quddiem il-Gażin tal-Banda San George f'Bormla fejn għal snin twal kien ukoll President, it-tieni quddiem il-Berġa ta' Kastilja fil-Belt Valletta, il-post li hu stess fis-sebgħinijiet għamlu l-uffiċċju tal-Prim Ministru kif għadu sal-lum u l-ieħor inawgurat iżjed riċenti fi ġnien li wkoll issemma lih f'Raħal ġdid.